Kull min għandu x'informazzjoni dwar persuna jew persuni li allegatament ħarqu lil qattus Tommy f'Bormla għandhom iċ-ċans jingħataw somma ta' 1,000 euro fi ħlas. Għalet dan Mojra Delija ma' One News fisem il-Fondazzjoni Real Animal Rights li qed toħroġ nofs is-somma filwaqt li persuna li xtaqet tibqa' anonima qed toħroġ in-nofs ieħor. Dan sabiex tkun mejjuna wkoll il-Pulizija li bħalissa għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-każ. Mingħajr ma jkollna provi biżżejjed, mingħajr informazzjoni ta' x'ġara u ma ġarax, aħna ma nistawx immexxu, il-pulizija ma jistawx immexxu, għalhekk qed nagħmel appell biex dawk in-nies li jafu x'ġara informazzjoni ejja nitkellmu biex inwaqfu dil-krudeltà hija kif qed jgħidu kif rajt dwar il-mod kif miet Tommy li nħaraq ħaj hija inaċċettabbli. Kien is-sit one.com.mt li rrapport tal-każ is-sibt li għadda ritratti mibgħuta minn persuna li għamlet kuntatt ma' One News juri l-fdalijiet ta' Tommy li kien jifrekwenta l-inħawi ta' Bormla. Dan wara li l-istess persuna spjegatilna kif il-qattus li jferraħ kull persuna ingħata n-nar taħt vansa biex dan waqt li kienet jaqbad ġera taħt siġra tal-palm ftit il-bot, hemmhekk instab dak li kien fadal minnu.